Il-riforma fil-liġi tal-kera ta' qabel l-1995 imħabbra mill-Prim-Ministru Roberta Bela s-sibt li għadda komplet tintlaqa minn aktar qdiet. Fil-fatt il-Karitas fisret il-liġi tal-kera li se tagħti serħan il-moħħ lil madwar 10,000 familja bħala pass importanti. Dan intqal mid-direttur ta' Karitas Malta, Anthony Gatt, f'kummenti ma' News, fej saħaq li fost oħrajn qed jiġi indirizzat it-tħassib tal-inkwilini. Bla dubju dan huwa pass importanti l-qudiem fid-dawl ta' numru ta' persuni fosthom anke nies vulnerabbli u anzjani li kienu qed jgħixu f'biża ta' x'ħa jiġrilhom. Ovvjament is-saqaf huwa dritt bażiku uman u jekk persuna tkun qed tinkwita jew tibża li tista' tispiċċa barra triq dikha toħloq insigurtà kbira fil-ħajja ta' dak li jkun. Min-naħa tiegħu l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, Sandro Ketkuti, qal li l-MDA laqgħet ir-riforma tal-kera fejn se jħitilha bħala pass kuraġġuż. Saħaq li r-riforma li qed jinbotta l-Gvern bdiet tindirizza anomalija li ilha ddejja għal snin twal. Min-naħa tagħna ħa nkunu qegħdin nagħtu kontribut biex ir-riforma ssir ġusta. Illi ma jkunx hemm dewmien esaġerat biex bniedem jieħu dak li ħaqqu, illi se nkunu qegħdin ukoll naħdmu biex il-valutazzjoni tal-proprjetà li tkun qed tingħata tkun qed tingħata waħda xierqa kif suppost fost affarijiet oħra.